Il-sanmu l-komez jista l-aspettatori tal-komitat. Nerġaw nil-għawkom l-għura maħna għal-dawni ħames minuti li ġejjien għabel ħabarijiet ta' tminja. ċetta. Għandi wis ix namel, wis karti. Ma mux intħalli għall-axħar. Naf, għandi għarra, ma tinġemal ix-xol f'daqqa. F'daqqa wahda. Xatar ma kabet għal karnifal bi. Sta għandi biex namel erba karrijiet. Karta pesta. Mek mi importax id-domux, il-lum għandi fejn immur wara. Eħe. Faw sigla, ma najn. Fl-aħħar elezzjoni telgħu biss ġew eletti biss 10 nisa fil-Parlament minn madwar 69 membru parlamentari. U issa ġew 9, għax ovvjament. Żgur, għax ovvjament naqset Helena Dalli se nħatret il-Komissarju Ewropew tal-Ugwaljanza. Ikkoreġini jekk mhux hekk. Ekku, Ronald, ekku, ekku. Ma kurżita qed timmissjan, mami. Missjan, aw. Gag. Ibba, għani bat li kohra, da' se kutajti li kina. Thank you. Mela ma batni xħdeħ. Taf xtet nimmisja? L-imqarri għun taħħa. Ah, Helena, ho paċenzja ra titfalu xturtira, bata bxaħġa. Aktar kmini din is-sena l-gvern ġi prezentat b'rapport biex iħajru ħafna iktar nisa jitlu fil-politika. Waħda mill-proposti kienet li jiena naqbel magħha ħafna illi 50% tal-kandidati illi jippreżentaw il-partiti politiċi ikunu nisa. Proposta oħra pereżempju hi li jkun hemm ħafna iktar family friendly measures. U finalment waħda mill-iktar proposti li qajmet dibattitu u diskussjoni kienet id-dħul tal-kwoti, jiġifieri jekk wieħed mis-sessi ma jġibx 40% għall-inqas ta' rappreżentazzjoni mela jiżdidulu s-siġġijiet fil-Parlament. Tara, qed naħdmulkom. Le ma taħdem minna xejn, thank you very much. Ringrazzjaw il-bambin li qegħdin fil-Parlament. All right, qegħdin fil-Parlament. Grazzi tal-li taħdem. U aħna għandna l-kapaċitajiet tagħna, thank you very much. Veru, veru. Biex niftehmu aħjar, jekk il-perċentaġġ tan-nisa jkun inqas minn 40%, allura li jiġri dawn jingħataw siġġijiet żejda biex ikunu fil-Parlament u mhux jittieħdu minn dawk is-siġġijiet tan-nisa li jkunu diġà eletti. Mhux l-istess però fil-Parlament Ewropew ma ninsewix. Ekku, eżatt, din is-sena ġew eletti 3 nisa minn 6. Anzi, mhux hekk biss, imma l-iktar tnejn illi ġabu voti kienu żewġ nisa, Mirjam Dalli u Roberta Metsola. Mhux l-ewwel darba illi semmejna lill-Papa fil-laqgħa tal-kumitat tagħna. Hello dan il-Papa. Imma din id-darba kellu inċident na' iktar ħelu mis-soltu fuq il-medja soċjali iktar partikolarment Twitter. Ja rajt xi irrid il-Papa bit-Twitter. Għandek Twitter ma tkollux il-Papa. Użax imma. Thank God. Wara li ftitilu ġew kanonizzati għad-disin ġodda, il-Papa ddeċida li jitfada' xejn ta' Twitter message ħlejju fuq dawn il-qaddisin. Iżda l-iżbal sar meta għamel il-hashtag, għamel hashtag New Saints li għalih kienet jitkellem fuq il-qaddisin ġodda li se jagħmel mill-Vatikan, però it-tegja minn Twitter il-New Orleans Saints li huma tim ta' rugby u tellgħu wkoll il-logo tagħhom. Imma saħan sitra wkoll tellgħu messaġġ il-New Orleans Saints fejn qalu isma' issa żgur ma nistgħux nitilfu logħba u żgur mhux se tiġri. U minn meta waslet din il-barka tal-Papa, il-New Orleans Saints għadhom ma tilfux logħba. Forsi jista' jieħu żballu jikteb Hibernians ukoll. Forsi Valletta FC. Jew jekk ma jimportax il-Milan, le anzi it-tegja Malta FA. It-tim ta' Malta. Ma forsi nippruvaw, ma hemmx x'kull imbottatura tgħi f'din is-sitwazzjoni. Vera. Kemm ħelwa dik is-sinjura. U daħlitna fl-ispirtu tal-mini. Jien li dħalt so. Eħe, jiena nkolli bżonn ftit imbutatura biex nidħol, imma dik is-sinjura qalitni grazzi. Jekk tit intuk daqqa ta' sieq. Ifhim nuħalli għalli l-imbutatura tkun għal kollox int. Eh x'ħadd tagħmel ejja. Waqta, waqtejn, ejwief, qottej. Ejwa, ejwief, daqshekk ejja.